Kif qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Gvern wara l-istqarrija li jagħmel il-ħadd Robert Abela f'Birkirkara, mhux il-Ministri kollha qed jieħdu l-istess pożizzjoni. Min ifarfar, min jgħid li ma jkellimx membri tal-Ġudikatura u min jgħid li l-Prim Ministru għamel tajjeb. Viżibilment skomdu l-Ministru Clayton Bartolos stqarr illi hu, kontrarju għal dak li jagħmel il-Prim Ministru, m'għandux għalfejn ikellem maġistrat bit-tweġiba tiegħu għalkemm għall-ewwel der li weħel tkun fin-negattiv. Inti ġieli kellimt maġistrat, Ministru. M'għandix għalfejn kellem maġistrat jiena qatt ma kellimt u le. Pressat minn Net News dwar il-fatt li Robert Abela qal totalment l-oppost, il-Ministru tat-Turiżmu għażel li ma jibqax iwieġeb id-domandi tagħna. Però tkellem ma' maġistrat però. Weġibtek u m'għandix xejn insib. Il-kontroversja kollha faqqet wara d-diskors ta' Abela fl-attività politika tal-Labor u li kien għal kollox ikkundannat minn bosta professjonisti u esperti fil-qasam legali, fosthom il-Kamra tal-Avukati, illi esprimiet id-diżappunt tagħha għal dak il qal il-Prim Ministru. Dil-ġimgħa kelli okkażjoni nitkellem ma' maġistrat li qalt li vera il-qafas tal-liġijiet preżenti jippermettilna li nistgħu nagħtu pieni baxxi jew pieni għoljin għal reat partikolari. Il-Kamra tal-Avukati insistiet li tali taħdidiet li semma li kellu l-Prim Ministru ma' maġistrat dwar il-funzjoni tal-ġudikatura imorru kontra l-kodiċi tal-etika. Dwar dan Net News saqs anke lill-Ministru Owen Bonnici li għal xi żmien kien responsabbli wkoll mill-Ġustizzja jekk hu għax kellu xi taħdita ma' maġistrat. Iżda mingħajr ma wieġeb iva jew le bi skumdità enormi ħarab mid-domandi u weġibna dwar il-Karnival. Inti ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrati. Jena il-responsabilità li għandi l-lum hija dik tal-kultura. L-lum ġejna hawnhekk biex nitkellmu dwar żvilupp importanti ħafna fejn jidħol il-Karnival ta' Malta u avveniment importanti ħafna fejn jidħol Karnival. Ma ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrat. Nerġa' ngħidlek jiena ir-responsabilità tiegħi llum hija dik ta' Ministru għall-Kultura. Ġifier ma tistax tgħidli jekk valja. Nerġa' ngħidlek jiena r-responsabilità tiegħi hija Ministru tal-Kultura. Il-Ministru tal-Ġustizzja minnaħa tiegħu iddefenda lil Prim Ministru Robert Abela b'mod sħiħ u spiċċa jgħid lill-ġurnalisti li l-azzjoni ta' Abela kienet waħda ferm pożittiva. Maġistrat mhux iċ-Chief Justice li jitkellem ma' maġistrat fuq policy hija floka. Il-fatt li l-intenzjoni x'inhi? L-intenzjoni hija li għandek politiku f'dan il-każ kien il-Prim Ministru ta' pajjiż illi qed jitkellem fuq in-neċessità li nħarsu jew nikkonsidraw dik li hija sentencing policy. Minna nifisha hija xi ħaġa pożittiva l-fatt li għandek politiċi, gvern li huwa proattiv. Wara dan il-każ serju, il-Partit Nazzjonalista qed insisti li Abela għandu jirtira d-diskors li qal dwar il-ġudikatura u jiskuża ruħu pubblikament.